Ġero ta' stokku. Ajma, xeħru ta' stonku. Kemm aħna xej ruħi. Batri pencil waħda u tħaddem il-demonju nistħajlu li ħajaqla l-lakstu tal-f***a. Ta' xraħa ta' ħarawja. Xriħa taħ. Ej, qed nitkellem ma' tifla. Riħa ta' hamsters. Ma għawel, sespa. Le. Ma għallura meta ġejlura, pa. L-annestu l-kwarantina ta' xi 10 days oħra binti. Ok, miss you. Anka jien, issa nista' nkellem l-ommok. Għawieħem ba, toilet paper, stanixxu. Kifin, ta' ziza mara tiegħi Orietta. Mux wahdi. Naf, skużani, ma qatt ma immaġinat li se jkolli nispiċċa kwarantina u jiena ġittakom li qed nagħmel għalhekk bqajtaw. Tant int romantiku li ġelli naqla. Ejwa, u dak minu dak ir-raġel ieħor fid-dar tagħna. Ejva, il-plumber, għax marilna pipe. U għaliex bix-xuga ma biss qiegħed? Ara li naħseb għatala xi kamedja. Hello, Robert, hi. Bissawa bdej bħala prim, xwaħda. Sorry, għetni kalmegħek, ma vera. Esma, limon numru li tinċempel fuq biex iġibunna ċirja. Zom il-linja da xejru. Zom, għat ċempel id-dalija. Semilu id-dalija jgħata da. Hello, Dri, kifit? All right? Ħazinu. Wara s-servi, u ġaġġajt l-axħar. U hija xi darba jinbidlu l-affarijiet tox l-inkwieta. Mnalla mux Pinocchio bħala papit għax kieku bimnier immiss il-ħajt. Da skemet nikdeb. Allora twaslu x-xirja? Ija. Mela raġiblix pakket toilet paper għax wieħed baqanna. Tinu? Out of stock. Ħadd m'għandu. Domek, int all right? Ej, Valex! Għatamel dal-ħsejjes. U għaw barra. Għaw duħan tal-indimu. Mux bil-fors ruħi, inni 10 tijem ma' mezz. Dak egżost minn All right. ħanħallik man telfekx. Thank you! Dak xetta għamelem. Biex inneħħi tensjoni qed nagħmel il-fjuri, ara kemm huma sbieħ, Ja vera kapaċi, ja vera bravo. Thanks. Isma biex qed tagħmelhom bir-rough paper? Le, bit-toilet paper. Laħwa! Għanna krizi, il-toilet paper out of stock u għanna 4 tijiem biex jasal. Out of stock? Ija, wieħed baqanna. Wieħed kien baqa għax dal-lu fjuri. Xamilt! Fjuri, li ma konċ ornament ta' pulena mdeffes ta' li d-deċidit li ġibek f'diz għadenja, essa jimmix għanemsax. Ma għandek! ċerru ta' stokku. Uj, mux ħazin dal-fjuri, it-sok l-għandek. Ma għandu jall ġi għamel il-fjuri, nirrajsib il-marati
Għattijħor. Ġaġrat bozdik, isma, ħaffef naqra xqaja qali u tinsiex, ħalli li fjura. Xerru ta' stonku. Xerru ta' stonku.